ma salla ma jemnek. Robert. U mhux veru, ara kemm li mammur seminar il fuq minn tliet snin. Bil-forsi li marret malajr. Qatt ma qalulna li kellek. Alba, Iva, ġieli qalulna li kienet baqgħet. U Iva ma ħadd ma stennija hekk u issa sajjet ta' fost. Iva, veru. Imma. Kif mort? Kollox mort tajjeb, kieltu tajjeb? U Iva. Iska minn qansħa int? U Iva, famus. Organizzaħ bellezza. Domanda l-proprjetà laqqas temmen kif splodit. Ah, proset mela ma morċ għal xejn. Asħaq, kem domt gerger qabel tlaqt? Mżom. Klara. Ma qalet xejn? Oħtok qabel. Ma qatlek xejn? Dik id-dar. Mela ġeja miħi? Le. Ġera, għallu lega l-fej badu għalija? ċaġa kbira, xmur santum u komissire. U l-ni kważi sena mammorandum, l-kem l-fej għodu. Tam il-ċaġa. Minix namel ħaġeb? Mela xin tamel? Mus-soltu jibadu għalija? Mxommok. Safrattant, ma ċamplix li li? Għax taf li ma t-respondix. Kif taf? Laqsi ċamplix xie erba darbi kol-jum? Kif sejje? Xbi karozza? Ix-xogħol ħarja. Għala. Għax tixraqlek il-revolta. Ebża l-pożizzjoni li tawk u ħallik mill-fantasiji ta' moħħok issa. Smin se tagħmel ġejja u le? Aħjar li għax għandix nagħmel. Mela mur ħan ħles. Sellini. John, kif int kemmilla ma narawk? Mela, ilkom ma taraw aħbarijiet. Ja, ċajta, ċajta, tajba. Ma tnuħu biċirli ċajta rana. ċajta ġbattu għalija. U Iva, u koll. John, ibni, kif int? Tajjeb. Marija, mish miħak? Marija kalla xaqadi xtamil. Il-vodka naħseb. Għada tu għagħbakle? Grazzi. Poġi bil-għera. Ix-xogħol kif sejjer? Issa tiljajt? Tajjeb. Issinni erba' snin hemmhekk. Jumejn ilu ħadd promotion hu John. Aħna nistaqsu ħafna lik ta'. Ija? Ħadna biċċer ħafna meta qalilna s-surefi. Is-surefi naħseb li għandu ħalqu kbir. U le ja ħasra aħna nistaqsuh. Għalhekk battu għalija biex tkunu tafu kif ser fuq ix-xogħol? Le. Mhux eżatt. It-tija ħallitna John meta dal-għodu. X'inhu? It-tija ħallitna. It-tija Bernardette? Mhux lilha biss kellek? Ħadd ma qalli xejn. Marret malajr bil-kemm il-ħaqta jien. U ħadha kienet. Ma kien hemm ħadd magħha. Kellha sħaba s-sorijiet l-oħra u ommok laħqet ftit. Mela naħseb. Dak kull marittu tgħidu li x'hekk. Nistammur. John, id-dar il-kbira ħalli tal-ilek. Wali, tajjeb. John, id-dar il-kbira ħalli tal-ilek. Iva, tifhem. Le, m'intix tifhem.
Id-dar il-gbira. Nitnajjek mid-dar! John, tiswa kważi tliet kwarti ta' miljun lira. Jekk tiġi biex tixtri l-bnadi, daqset tiswa. Hemmhekk tiġi biex bieħ ħadd ieħor? Come on, John, jien se nagħmel businessman fuqek. Sa tiddejja. Jien nieħu pjaċir narak titlaq minn dak il-flett li għandek u tmur tgħix hemm. Aktar tixraqlek issa. Għax issa ħadd promotion u għax tassew. Tixraqlek, John, dar kbira. Isma' dejjem. Jimport jekk nieħu ftit tal-ħin biex naħsibha mhux noqgħod fejn hawn. Owisa, John. Sa dena biex affari tiegħek, jiena x'għandix naqsam. Jiena nixtieqek biss tapprezza x'ġawra akkwistajt, miex ġajta. Qed tikbizzija? Ma. Mela taf li jien ommok. Sorry. Mela ma nibkijiex. Mhux oħti kienet. X'taħseb? Sa tmorru toqgħodu fiha d-dar? Nafx. Naħseb biex daqsxejn kbira li għandejna. Allura ħu l-parir ta' missierek u bieħ ruħi. Imbieħ id-dar fejn għext jien? Int? U waħtok? Allura, x'memorijiż bih jista' jkun hemm f'dik id-dar? U jekk idejquk il-barranin ġo fiha, dħalilna. Għaliex dik id-daħqa? Asnaf ma. Qed nara stramba dik id-bissima fuq għalhekk. Għaliex? Għadha kif miret. Oħtok. Toħħ fuq il-ħoġor. Għax-xogħol? Mhux għalissa. Ħadd nifsu nallif. Fejn sejjer? Għandi qadja. Deċidejt se tagħmel? Id-dar. Qatt li għal fatt. Ma tiġi nkopri noqgħdu f'dar flirtu għal dejjem għal jista' jkun. X'fih ngħid jien? Żejrik raħu ndus nisfuqek mistaħtek. U anyway, se jixraqlek xi ħaġa bħal nies. X'issa ra żbira hux dal-flett ma jixraqlix. Tixraqli dar kbira fil-kampanja. Ħafna tixraqlek. U lilu wkoll. Xejxejna jisu minn daqqa t-tabejjem li għanna ma saqajna, ma ħofi xieħqulna salibna. Taf kemm jgħidu għalina. Daqshekk jibqgħu ħarsuna b'dak il-wiċċ ta' ħnina. Jitħassuhmux hekk. Forsi għandek ir-raġel daqsxejn. Mhux hekk ridt ngħid. Jew kellax m'għandniex tfal. Nindaħlu. Wara x'tim nafsek ma bid-dar tafx. Ifa toqgħod fuq il-ħoġor għedlek. Niftakara mhux ma niftakarix. L-aktar memorja li għandi tagħha ta' meta kont iżgħar ħafna. Kelli 16 sena meta daħlet Soru. 20 sena ilu. Qatt ma ġejt iż-żura hawnhekk. La. Għala? Kienet Soru eżemplari.
laqat id-distin tagħha bl-akbar rassenjazzjoni. Dejjem ikont niftakara. Ferru hija. Fuq tagħha. Miss neġej naraha. U x'hekk. Issa tart wesa. Zija tiegħek, Sor Bernardet. Urid ix-xewqa li jien tiżżur il-kwartier tagħha wara mewta. Senħallik ftit momenti waħda. Tik Fuqon imma. Aw, ħaġb li xi ħaġa. Mhux xi ċokkolota taj. Ora xi ħlew kemm bata tajba li qut ngħinu kien mela issa nagħti naqra diżert taż-żigu żajga llum. Tiksa taħseb li għalqit żmienha. Jenuk il-għandi xi ħoġa għalejk tu. Għalejk galantuma. Għandik bajda ta' kemm il-ġurnota jilek ma tiġi taruni. Mela kemm hemm? 13.
Daq sakkejlik ma tiġila. Inkun imħabta. U tidir doqs kam minn sofra. Jaqom inti xa tiklu dok il-bajt li qed intejk. U dok kif qed naroħ wiċċi kulli. Għax meta titsija ta' John ma kellna l-funeral dal-għodu. Ija ħasra, ara tiġim l-umur to. Għas kindu fli kellu tsija? Soru. Xiex? Nimidet soru. Tsija jew soru hija? It-tnejn ma. Mejtu t-tnejn madonna tal-ħnina. Dik li mietet ma tsija ta' John kienet soru. Ija ħasra, mala ġenna żgur, dopu kulli dobruwa, m'hemmx ħnina. Oh, kif inew dok l-impaċ bidżawġik? Sfajer oki? Dok alla ħoris kalli natah bajdar kamer ġunut illu ma jġi jarone? Għax nimla gardarom? Issa laħħa ġener manager fej jahde. Ejja, ewx. Għallu jtaħ il-paċanzja mela. Minn jof kif inew mixrub minn sidru bl-inkwiet. Għara l-lejla mill-imlu dom nil-bajt, u forsi juhuna akolo. Għalli fejdi ma. Għara li kiku għudu ħaj missirik, xbukka kani kallu bejk. Tal-iskola, iż-żewġ tant is-sinjuri. Tibdix ma. Mhux veru sinjuri? Nitla'. U titla' u dik ġejja mela kwistaj dik li kellek bżonn jew. U hemmx qed nara. Qed tara kif għandek bżonnu l-bajt molli. Issa billi qed tipprova ddaħħal żaqik il-ġewwa. Mela l-bambin ma jobx inhu jagħmel bina n-nisa jew. Mhux tqilla ma. Laqqas il-lium? U laqqas għada. Zgow? Issa hu kollox kif jiġi. Ma nħu xej. Kull dan hu domġit. Ara kemm konninna ma naraw il-ġon. Jiena nħossi li dan se jkun bitu ġdid għall-familja tagħna. Anka f'mewta rat kif tikkastigani. Ejja, Klara. Tbissem ftit. Jien laqqas rrid nemmen għajnejja meta rajtkom titan u x'kastik kastik. Nerġgħu nibdew. Imma aħseb ftit pożittiv. Dak huwa xogħlok sur Bert. Ekk mela tara kif l-affarijiet jidhru differenti meta tħares lejhom mod ieħor. Issa għadax ma tistidilhom x'għallikel f'nofsinhar. Il-ħadd? Mela jiġu hemm wara l-quddies inna ma nagħmluha. Inti ċempillhom u naraw xi għandu. Hello, Sir John. Hawn is-sinjura tiegħek għalik. Is-sinjura tiegħi. Iva, il-mara tiegħek għalet? Għajdila titla. Ma kienx hemm għalfejn għajdila ser. Għandek ħellu għaw? Għaret, idħol. Ma pretendex noqt nistenna barrawx. Ma narax. Jgħu d-dijaqt li ġejt. Mux eżat, Marija, ma nispera ma doħdix vizzju. Għala, sa mux general manager int. Egegru ta' fuqek, jgħu xejru ta' taħtek. Unek mawx fuq u taħt, Marija. Għadab l-ideoloġi jistrambita moħħok int. Kulħadd minn fuqek jgħaddijak ma turi jomx ftit awtorita. Xalek għamluni manager? Biex kulħadd jidħol u joħroġ mingħajr avviż? Għala ġejt. Għax wieved. Mela sakkar barra. Mhux tal-flett tad-dar. Omok qatt li diġà qegħdin għandek u rridhom. Tridhom? Jien nista' nti jomlok laqas li kieku. U tridhom għaliex. Irrid nittawlilha. Omok qatt li m'istax binx dari u jekk toġobni rrid li mor nixu fiha. Ommi qalt li jekk li jemmek mamar ma jismiċċaw qatt. Jew x'balla li jrid iswa biss qaltlek. Qalt li jekk ma jmur joqgħod ħadd fiha, jistgħu jieħdu ilna. Jien għadni ma nafx x'eżatt se nagħmel. Imma ma naħsibx li nkunu kuntenti fiha. Inti ma qalek li bħalissa kuntenti. Inti għandek ix-xogħol il-pożizzjoni u l-istramberija ta' moħħok fi xtieda. Jien m'għandi xejn. Xejn. Jekk għandu kun imdejqa nippreferi nkun imdejqa fid-dar tas-soru tsintek minn f'dak il-mandra ta' flett li għandna. M'għandikx għalfejn issemmija li tsejja. Għala, ħatun brani, ħadd idirli. Please! Aqtaħa Marija, please, xejn, dik id-dar irti munnejx fija jena xħazinu kun għalik ġon. Għax ma tkunx soru laħalliti lak, għax minn ġor qabban nerġa naqlaħħilek.
Madonna saqajja farraktom. Uwej, għanzi mux li sfinna ħafna. Għarru, mrejna xajjej. Cint, naħseb rfisni xaħmes mid-darba. Uwej, Tanja. Uwej, Aldo. Mbatt rfisni xaħmes minn joħra. U intu kemmet kattiva miej. Għanġib lek drink. Cheers. Da menu, da fejta għafu. Nafu. Entri drink. Naħseb aħjar jen. Mela jidlu, uwej, għaxin tistenna. Għamilli birra, please. Allura, xħan għamlu għaw. Jien naf mux li trid. Nerġaw nisfna jew hekk. Qedlek waraw! Mela moħħok vera game over int. One plus one kemm jagħmlu? Mhux tu? Mejsa. U two plus two. Four. Qed tara sibnetna mela ma tfal iż-żgħar. Mela taħseb li għax qiegħda tistudja l-filosofija l-università, taħseb li inti aqwa minn kulħadd. L-aqwa li nkun aqwa minn kif iridni minn wara minni. Tkellem l-oraklu ħej. Allura inċ ħat għamel bħajtek, Aldo, my dear. Ma taf sen għamel, mux dal-waqt inkollestu mill-ħa inġinir. Uwej, għamel intifem fl-inġinerija. Uwej, Tanja. Eh, ma tifem per eżempju fil-karozzi. Għanzi missek taf, intax l-ħar karozzi li sewajt ta' missir. Ejja, mbagħad mari la safe starter. Mux id-nejjek tu tkompli d-dawar. Xiex, jien ħanuħu t-tortijin iġifiri. Torti, ej? Ħanejdlek x'nagħmlu. Jekk naħu t-tortijina, Taddi li kelma maħuk forsi qabbadni naħdem maħħom. Min hija ġuni? U bik irid jisma' meta titfallilhom il-kumpanija. Mela taħseb li l-bravu bisħuk kapaċi jsib li xogħol lili. Hawn miljun ħanejdlek ġeneral manager aħjar minnu. Isma' bħal hija ġuni m'hawnx rajtu tibqax titkellem hekk għax naħseb bid-drink ħanaraw minnu bravu. Jo sorry jo. Basta! Ġebtejt bil-ħolment. Ommi, u sejdi. Ommi. Ommi kienet tibgħat għazija. Hemm x'tagħmel. Imma ħala. Ħala. Ċampella, forsi tajrek. Laqqas biskinalu nimgħu nara. L-aktar ommi. M'tax ma mhux waħdek, x'kien smajt minnha? Misni. Kien qed tibgħatha żija. U d-dar. Eh, u d-dar xiex? Xejn. Għas fl-imkien tridu tmurru. Ek iżżum il-ġabra. Miegħi kien, Maja, ħa sawtejt xoħra miegħi kien. Mela lura forse moħħu mhux hemm allura. Ma nafx qed itieħu, kemmilu li jakkwestjoni dik id-dar iktar ar. X'dor? Mela kkustajtu xi dor? Tas-soru. Ejja, kellha dor is-soru. Palazz, hu issa qiegħed f'idejna. Oj, ma int fajra b'dok in-noqgħa ta' post li għand kien. Aħseb wara jekk tispiċċa tarek it-turġenta palazz. Naħseb illi kellu tal-Franka għodu. Ġon ma jrix li morru noqdu fija. U jagħmel sawa, wara kelli strapazzajiet għalik. Norġa' ngħidlik, sakemm tlesti żewġtik momar, inti ż-żorma mis-sinsla ta' darik. Aħjar irabbi t-tiġġieġ xogħol f'nek fija. Għax irabbi t-tiġġieġ? Issa bil-pożizzjoni li għandu nifieħu nġibu klina darba fil-ġimgħa jekk niddeċidu li mmorru fih. Ma ġġibu lil-ħadd, jekk dor ma tlaħqux ma tindif ta' ħadna min-nies, mela lura mhix tajba għalik hi. Raġuni għandu. Ja nof x'in ir-raġuni. Irid jibża' għalik. Ma jridikx tistrapazza żajjiet, ħalli ma tagħmilx ħsura. Inti minn tista' tfiq minna din ngħid. B'qasak x'għad jien. Inna disa' snin miż-żewġi. Ma santa Marija! Daqshekk ili ngħidlek li ma jistax ikollna tfal. Wi waġili ma kellikx raġun f'affurijiet oħra, mela x'tof l-iskola tista' ċawiċni f'kulli x'int.
ċinni? Dini. Tazzija? Insomma, estati hai. Nice kifin umħarbat. Min ġo għamger feċek? Min taċ il-sani la marruħa. Ej, xan għamlu tħanna? Il-in sejda ċwifet. Għagġu virġajna xej. Ulla, għallajt il-dak il-nofs rasi stennin il-belt għal xej. Sorry, Tanja. Għawn ħa ċempilu. U għedlu li ġeja. Istan għatek bieċajib. Uaj, maġġani boj, xħal għamlu bik? Taf kem jili ma narak, xur konti jili ma narak. Un bati ċempilli jek iġibni għaw, għanarim xaħġa. Rittek, tiġi tara. Għandix dritt nġib il-loħt iż-żajra tara. Id-dar il-ġdina ti għaj. Għam għandix dritt? Jena wint dem iqbilna. Taqtek li tkun tal-ewwel li tara d-dar. Jgħodek ma ġibtix il-Marija tara. Xan il-bed, battom? Id-dar mhumiex qegħdin. Xiġifieri mhuwiex id-dar, mela fejnhom? Ejna forsi on the way. On the way! Ftemna bejn nofsija u s-sija mela l-affarijiet hekk. Sejna forsi nsewwi dawn is-sija. Ajma Bert! Kollox kesaħ fil-ċina. Imma Klara, jien kemm il-darbatlek. Daħħal seftura, ħalli inti ma tbatix. Jien se nibda. Allura meta beħsibek tiġi toqgħod fiha id-dar? Fil-fatt għandi ma nafx. Taf ma tiġi xej? Tiħal tal-missjoni? Jew l-refugġati? Tanja, għandek moment serju f'ġismek. Tix ngħidlek kienx tagħmel biha. Bdiet tista' tagħmilha sala tat-tiġijiet. Kemm trid tagħmel liri fajtek? Tinkellmek bis-serjetà. Ġibtek hawn għax int l-unika waħda fil-familja li tifhimni ftit. Inkluża Marija. Inkluża Marija. Int minnek ikkomplikatek jew jien nara l-affarijiet sempliċi kkumplikati. Ara tistax tifhem din Tanja. Ilni kważi nofs ħajti noħlhom din id-dar. U issa x'tiegħi? Hekk. Donna ma rridiex. Mala ta' dalili. Mala. O, da friska għalek. Int ma tibax għakkewx. Għan għalli jilik malar. Ta' mill-li xej, ma' mandiġ ġu. Imma ma' jistax jibun tibqa ma' tibu xajntu. Ha, jen naħseb li xsura ta' għamnu tħallu zaqkim ma' darkim. Mux ta' bċan ma' jkun jistaj u ċajn fija. Ma' terġax tibda. Ulea... Unħu dak il-kappel min rasek, isek fidila bih. Kieħ sabiħa tijaj la tritek? Sirik kentu u lidun, iske? Dajin li l-un il-bis? Sorry. Uwej, sa sabiħa tijaj tibki xaj? Mux ċurta? Ma nil-bsewx. Sorry, il-kappel mundriċa sa. Uwiwa, inti għajja għahlu fil-kappel, għallħat ma juhu għalja. Għadda jibba, għajsa sabi għadda ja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 j
Omnu missieri iridu għalihom. Iju ma nafxiex. Ma allura? Allura? Għada kif mietet? Rispetta xej, labda remors. Għala! Bis id-dar, id-dar.
Jinni ġinet nejjek mid-dar. Tania, jina lek ġibtek hawnhekk lilek. Inta dik innoċenti. M'intix imċabsa bl-immoddi ta' din id-dar u taħadt. Marret il-ħadd jidħol ġew. Jekk ma jkollux passar nalif. Kiku jintaf x'namel biha, kiku jien niftaħ il-bibi nott fiqi kollha u nagħmel l-ikbar parti l-qatra t'Malta fiha. Tara, x'inhu jtik? Kiku jien nagħmel apposta pjaċir u divertiment u jekk hemm xi tifkir iżin anke ġew kollha bl-sorbi li nagħmel. Tija lili dik id-dar u tara x'namel biha. Ma tafx inti tagħmel. Lili tija dik! Lili qed tisma'ni lili tija! Lili lili! Preferi ntajjar ma wiċċ id-dinja mill-inħalliha! Fidej insan setti fi bħal. Dinja u ħafna bħalkom. Mur. Aħjam ġibtek xejn hawnhekk. Mur! Nicht nara bis mir li amin, um ein Team la tisira.